Insellmilkom jiena Fader Osmar Baldacchino mill-Paroċċa tas-Siġġiewi, inni saċerdot dan l-aħħar 2 nofs u bħalissa qiegħed inservi fil-Paroċċa tal-Ibraċċ kif ukoll qiegħed ċepplin fil-Higher Secondary u l-Kulleġġ Santa Teresa. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin is-Sibt ta' wara l-Irmiet, ma llum huwa wkoll il-25 ta' Frar. U allura peress li qegħdin fi żmien ir-Randan minflok niċċelebraw, nikkommemoraw xi ħajjiet ta' qaddisin u llum qegħdin niftakru f'Marija Adeodata Pisani li hija soru Maltija illi fl-2001 Papa Giovanni Pawlu it-tieni kien dak illi iddikjara bħala beata. Propjament hija twildet f'Napli fl-1806, imma mbagħad meta ġiet Malta tgħix lura ma' omma hemmhekk kienet saret mbagħad soru Benedittina u l-qudiem kienet saret ukoll badessa fil-monasteru hemmhekk ukoll kienet tgħin ħafna lill-foqra, kellha din il-kariżma li tingħata ħafna għall-foqra. Fil-mixja tagħna f'dan ir-Randan, Ġesu fil-bidu nhar l-Erba' li għadda fakkarna fil-sawm, it-talb u l-karità. Kemm importanti li f'din il-mixja tagħna tar-Randan ngħixu għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa. Nitolbu maħfra lil Alla ta' meta din il-mixja tagħna, il-mixja ta' fidi, mhux dejjem nimxuha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġini lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem illi testa kollox. Fil-ħnina tiegħek ara kemm aħna dajfin. Mitt il-leminija setana tiegħek biex tħarisna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej: jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija, ma tmiċ subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, jekk inti qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xebba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlamm u s-swied tiegħek ikun bħal nofsinhar. U l-mulej jibqa' jmexxik għal dejjem u jxebbalek qalbek fl-imkejjem niexfa u jsaħħaħlek għadmek. Int tkun bħal ġnien bis-saqwi, bħal għajn tal-ilma ma jonqos qatt, u jerġgħu jibnuk mill-ħerbiet tal-qedem. Mill-ġdid inti tibni s-sisien ta' ġenerazzjonijiet sħaħ. U jsejħulek bennej tas-swar imġarfa li jġeddet it-toroq fejn wieħed joqgħod. Jekk inti ma tisħeċ is-sibt taħt riġlejk billi tagħmel dak li jogħġbok fil-jum imqaddes tiegħi, jekk issejjaħ is-sibt l-għaxqa tiegħek u l-jum qaddis u mweġġaħ mill-mulej, jekk tagħtih ġieħ billi fih ma tagħmilx ix-xogħol ta' kuljum u ma tfittix in-negozju u tlablib fieraħ, imbagħad issib il-għaxqa tiegħek fil-mulej u jien intellek fuq għoljiet tal-art u nxebbek bwirt Ġakob missierek. Għax fomm il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien urini mulej triqatek, urini mulej triqatek. Għati widen mulej weġibni għaliex jiena msejken u fqajjar, ħaris li ħajti għax jiena twajjeb, salva il-qaddej tiegħek għax fik jittama,
flimkien, urini mulej triqatek. Inti Alla tiegħi, ħenna lija Sidi, għaliex lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jien nerfa' ruħi, flimkien, urini mulej triqatek. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' leħen lil-fieq tiegħi, flimkien, urini mulej triqatek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien ma nitaxxaqx bil-mewt tal-midneb jgħid il-mulej, imma bir-reġġa lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu lemaħ wieħed pubblikan jismu Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu ejja warajja. Dak telaq kollox qam u mar warajh. Imbagħad Levi jagħmillu laqgħa kbira f'daru stess. U kien hemm magħhom fuq il-mejda kotra kbira ta' pubblikani u nies oħra. Il-Fariżej u l-kittiba sħabhom bdew igemgmu mad-dixxipli tiegħu u qalulhom dan l-għala tiklu u tixorbu mal-pubblikani u l-midinbejn. U Ġesu weġibhom mhux dawk li huma f'saħħithom għandhom bżonn it-tabib, iżda l-morda. Jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil midinbejn għall-indiema. Il-kelma tal-mulej It-tifħir lilek Kristu. Illum għandna silta vera sabiħa l-Evanġelju. Jiena nistqar magħkom din is-silta is-sejħa ta' Mattew dejjem kienet xi ħaġa li nammira. Nixtieq li nifqu fit-tliet mumenti ta' din is-sejħa tiegħu. L-ewwel mument jgħidilna l-Evanġelista Ġesu lemaħ wieħed mill-pubblikani. Jiġifieri Ġesu kien dak illi ħares lejn Levi f'Evanġelji oħrajn insibuh taħt l-isem ta' Mattew l-ewwel. Kull konverżjoni, kull sejħa, kull mod meta Ġesu jsejħilna biex inbidlu ħajjitna dejjem tibda minnu, mhux minna. Anka li nitolbu tibda minnu. Huwa Ġesu li jilmaħ iħares lejn Levi, lejn Mattew. U jixtiequ ibiddel il-ħajja tiegħu. Dak iż-żmien li tkun pubblikan kienet tfisser li tkun traditur. Jiġifieri l-pubblikani kienu jiġbru t-taxxi għar-Rumani. Imma min jaf kemm il-darba kienu jkun hemm sħabhom Lut li ma kinux iwasslu biex iħallsu t-taxxa. U l-pubblikani kienu jisforzawhom biex iħallsuha. Forsi wħud minnhom kienu jġalhom ibijaw l-affarijiet tagħhom, darhom, nieshom għall-eskjavitu biex ikunu kapaċi jħallsu t-taxxi. Imma Ġesu iħares lejn Levi. It-tieni, Ġesu jgħidlu ejja warajja. U lejja warajja jgħidilu meta għadu fuq il-mejda tat-taxxi, meta għadu fil-post mistkerraħ tiegħu. Ma jistenniex li jkun perfett biex isejjaħlu jimxi warajh. Imma jsejjaħlu jimxi warajh fl-istat tal-ħajja tiegħu. Papa Franġisku jispjega tant sabiħa din li f'dan il-mument qed tisseħħ it-taqbida bejn id-dnub u l-ħniena. Għaliex il-ħniena hija dik li mħabba Alla li ma tħallinix komdi fis-sitwazzjoni mistkerħa tal-ħajja tagħna. Imma ġġalna ninbidlu. Mela Ġesu jħares lejh l-ewwel
Nimmaġina li mbagħad il-ħarsa ta' Ġesu u Levi jiltaqgħu flimkien. Isejjaħlu ejja warajja. Imma t-tielet mument mbagħad jisu bħal flex tar-ritratti f'daqqa waħda Mattew iqum iħalli kollox u jimxi warajh. Hija din il-konverżjoni li kienet ittisseħħ fil-qalb ta' Mattew, imma li f'dak il-mument mbagħad wieġeb bl-iva tiegħu lejn Ġesu. Il-Fariżej din ma femuwiex għaliex ma kienu komdi fis-sitwazzjoni tagħhom, ma kinux qed iħallu din it-taqbida bejn id-dnub u l-ħniena tieħu lok fil-ħajja tagħhom. Ir-randan propju jiġi għalhekk. Biex jiena ma nkunx komdu, ma nagħmilx paċi miegħi innifsi fis-sitwazzjonijiet ta' dnub ta' djufijiet tiegħi, imma nħalli l-ħniena talla tisfidani biex inqum. X'inhi l-mejda tat-taxxi tiegħi? X'inhu l-post mistkerraħ tiegħi? Ma naħbiħx minn Ġesu, għax Ġesu qiegħed iħares lejja hemmhekk u jgħidli ejja warajja. Mattew Levi qam ħalla kollox. Ħanħalli l-Ġesu jħares lejja. Fil-post mistkerraħ tiegħi, fid-djufijiet, fid-dnubiet tiegħi u nwieġeb bħal Mattew. Inresqu t-talbiet tagħna lejn Alla. Ħuti Jeżis, Alla ma jridx sakrifiċċju imma l-ħniena. Nitolbuh jagħtina qalb li tħenn u taħfer, ma wkoll qalb li tfittex li tilqa' l-ħniena tiegħu. U għalhekk inresqulu dawn it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek, għall-mexxejja tagħha l-Papa Franġisku, għall-isqfijiet, għamel mulej li jmexxuna fit-triq it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-komunità Nisranija. Għamel mulej li din it-taqbida bejn il-ħnina u d-dnub inħalluha dejjem ħajja f'ħajjetna stess. Sabiex hekk ma nispiċċawx niġġudikaw l-oħrajn, imma nixxenqu li huma jikkonvertu wkoll. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja ta' pajjiżna biex iħabbirku għall-progress, għall-veru progress, mingħajr ma jitraskuraw il-valuri tal-ġustizzja soċjali lejn min għandu l-aktar bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ħniena tiegħek. Għal dawk forsi li huma rassenjati fil-ħajja tagħhom li inti m'intix ħa taħfrilhom. Qawwihom mulej jarfu li l-ħniena tiegħek hija ferm akbar mid-dnubiet tagħna. Qawwihom mulej biex jiltaqgħu ma' Kristu, it-tabib li jrid ifejjaqhom u jgħinhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex aħna narfu d-dnub tagħna, il-post tal-mejda tat-taxxi f'ħajjitna u ma nkunux ipokriti u nħarsu biss lejn id-dnub ta' ħutna, imma fil-post tad-dnub tagħna nilqgħu l-ħniena talla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għall-morda kollha, għal dawk kollha li jinsabu rikoverati jew inkella din jistennew xi riżultat mediku. Iqaf magħhom mulej f'dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-skit tal-qalb tiegħek. Rissaq talba lejn dak li llum fl-Evanġelju ppreżenta ruħu bħala t-tabib tar-ruħ, it-tabib tal-midinbejn, it-tabib tagħna. Jiena mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, iżda lil midinbejn għall-indiema. Għarrafna mulej illi aħna midinbejn imma inti qed tħares lejna fid-dnub tagħna u tgħidilna ejja warajja. Qawwina biex nitilqu kollox, inqumu u nimxu warajk. Dan nitolbuh bi Kristu Sidina. Amen. Amen.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin nofrulek. U għamel li bis-saħħa tiegħu nindafu minn ħtijietna biex nofrulek ukoll ruħna imħejja kif joġob lilek. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nieżu ħajjer lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Huwa sewwa u xieraq tassew. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Intritna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna l-midin bejn inrażnu fina drawiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art minnija bil-glorja tiegħek, osanna fil-uli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-uli tas-smewiet. Qaddis ta' sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawnhekk quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmi. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U nitolbuk tħenn għalina l-koll. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġin imqazza l-Om tal-Alla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Beata Adeodata Pisani u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikuni trid int kif is-semek da fl-art.
خبزنا ta kuljum atina llum. Ħaffrilna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, illi jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija slimu laqda li jintrid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi il-xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun il-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u l-ħaruf talla. Dan u li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti saħħaħtna mulej bid-don tal-ħajja tas-sema. Għamel li din tqarbina li għalissa hija għalina misteru tatina l-għajnuna l-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Issa u dejjem.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna eħlesinna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna lik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Ibbirka inti fost in-nisa u birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Ibbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna lik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba' misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu fit-tempju u wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dotturi. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tolbu flimkien is-Salve Reġina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu. Aħna li nikbu nolfqu f'dan l-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Ummalla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa. Missierna, li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Il-litanija. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja talla, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li żjed saffja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-irf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbejn, Itlob għalina. faraċ tal-immigranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktejn, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Talba lil San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażin u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost l-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimarik ħarries tal-feddej u l-arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-koll u mixxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna il-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, illi f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti illi tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu sagrament tal-artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu. Imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om. Imbirek San Giuseppe, arus kassissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.